Fit-38 jum tal-ġuri ta' Jorgen Fenech il-qorti preseduta mill-imħallef Edwina Grima ordnat li jsiru żewġ konfronti oħrajn diretti bejn xhieda, dawk bejn Melvin Tewma u George De Giorgio iċ-Ċiniż u anke ma' Kenneth Camilleri. Camilleri mistoqsi jekk għadx ċempel il Johan Cremona biex jibatu lil Melvin ir-ramla taż-żejtun u qallu li hu l-mandant qal li mhux veru xejn u quddiem l-istess middleman qal Melvin ma nafx għandu f'moħħu. Hawn Kenneth qal li Jorgen Fenech ma semma mkien. Melvin qal li Kenneth qallu int għandek problema ma' Jorgen Fenech ta' Tumas. Iżda Kenneth reġa' qal li mhux veru qallu hekk. Kenneth spjega li meta mar ikellmu lil Johan u resaq lem u ċempel il-kiċ Kembri waqt li baqa' jinsisti li x'qed isostni Melvin m'għandu xejn mis-sewwaq. Sa dan it-tant fil-konfront li ieħor De Giorgio iċ-Ċiniż qal li hu qatt ma talbu flus lil Melvin Tewma. Tewma iżda insista li kull meta talbuh huma ħadu. George qal li Tewma kien offra lil ħuh cruise 5,000 euro u anki xtralu kelb. Waqt il-mistoqsijiet tal-prosekuzzjoni George qal li Tewma kien imurant l-aħwa u jgħidulhom biex iħaffu. Skont George u kien qallu biex jgħid lil Kiċ Kembri li meta tkun lesta ikun jaf, iżda Tewma ċaħat illi qatt semma lil Xkembri. George qal ukoll li wara jumejn Tewma mar it-tinda tal-patata u qal li l-ħuh mhux Kit. Huwa sostna li aktar tard reġa' qallu li Kit ikun jaf meta nagħmluha. George żied jgħid li ried jikkonferma ma' Chris Cardona min kien bagħathom u skontu Cardona qallu mhux Kit. Aktar kmieni kompla l-kontroeżami tad-difiża ta' Tewma li kien ingħata l-maħfra presidenzjali biex jgħid il-verità dwar il-każ. Id-difiża kompli tissemma recordings din id-darba ta' telefonata bejn Tewma u Edwin Brincat il-ġojja. Hawn Tewma jgħid li bikka lil Jorgen u bqajt inbikkih sal-aħħar. Iżda fil-qorti qal li jekk Jorgen beka kien minħabba recordings qal li jeddu f'ċertu istanzi b'rispett leh u biex ma jinkixifx. Hawn l-avukat Gianella De Marco qaltlu li dak mhux rispett. Melvin Tewma qal li fil-waqt li min Jorgen Fenech ma kienx jibża, min Kiċ Kembri kien jibża għax kellu l-poter u beda jaħseb li se joqtlu. Dr. De Marco qaltlu jew għax taf illi hu bagħtek biex toqtol. Bħal jiem ta' qabel Tewma reġa' wieġeb bil-erra u qalilha li Kit qatt ma kellu x'jaqsam u jien daħħaltu biss fuq ħsibijiet tiegħi. Reġa' insista wkoll li Jorgen Fenech ta' Tumas biss ħallasni u bagħatni biex noqtol lis-Sinjura Caruana Galizja. Dr. De Marco tefed dubji dwar il-kredibilità tax-xut meta jgħid li jiblafja ħafna. Ix-xut wieġeb li dak jarawh il-ġurati fil-verdett tagħhom. F'parti oħra mix-xhieda Tewma qal li Jorgen li kien iqis bħala l-akbar ħabib tiegħu fottilu ħajtu għax kieku kont nibqa' bil-lob klandestin. Hawn ukoll sostna li ma kienx jaf bir-rejt tal-pulizija għax qal kieku kont naf ma kinux isibuli l-flus. Il-kontroeżami mistenni jkompli nhar it-tnejn filgħodu.